l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Pajjiżna se jibgħat għajnuna umanitarja lil poplu Palestinjan fil-medda ta' Gaza, dan permezz tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li se jkun qed jibgħat provvisti tal-ikel, ilma u mediċini għal poplu li bħalissa qed jiffaċċja diffikultajiet kbar biex jaċċessa dawn ir-riżorsi importanti. Żaru dawn it-tħejjiet fl-Istazzjon tal-Protezzjoni Ċivili ta' Ħalfar il-Prim Ministru Robert Sabela u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri huma nataw tarif kif permezz tal-ftehim tal-Mekkaniżmu tal-Protezzjoni Ċivili Malta se tagħti l-għajnuna biex ikun assigurat li din tispiċċa għand il-poplu Palestinjan f'Gaza. Il-Prim Ministru rimarka kif ma din l-għajnuna tant meħtieġa, Malta tibqa' tkun favuri dialogu u l-paċi u tenna l-pożizzjoni ta' pajjiżna favur waqfim mill-ġlied b'mod permanenti. Għalli dik il-vuċi se tibqa' titwassal minn pajjiżna f'kull fora li minn xtutna għax twassal il-ġid għall-umanità. F'Ħalfar qabel titlaq l-għajnuna lejn Gaza l-Prim Ministru faħħar id-dedikazzjoni fil-ħidma murija mill-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili li għal darb'oħra qed juru dak li jiddefinixxi lil Malta. Il-Ministru Camilleri qal li pajjiżna se jibqa' jkun solidali ma' popli oħrajn fi żmien diffiċli mhux biss kif sar permezz ta' operazzjonijiet barra minn pajjiżna minn uffiċjali Maltin fit-Turkija, fil-Greċja u fil-Libja, iżda wkoll bajnuna mibgħuta kif se jseħħ issa. Huwa temm jgħid li Malta se tibqa' tkun lodda għal paċi u għall għajnuna umanitarja u mhux għall gwerra. Inti minn pajjiż daqshekk il-bogħod qed tagħmel ħiltek biex minar ma taf lil min qed tibgħat għajnuna ikel u mediċini lil persuni li verament għandhom bżonn. Preżenti kien hemm ukoll l-Ambaxxatur Palestinjan għal Malta li rringrazzja lill-Gvern Malti tal-kontribut tiegħu mhux biss favur il-paċi iżda wkoll f'għajnuna umanitarja u solidarjetà. As you know, Malta has been a supporter of justice and of peace and of implementing the UN resolutions when it comes to Palestine, and this only shows in another way how the people still support justice, still support the people in Palestine, and still call for ceasefire now, and hopefully will implement our international dependent Palestinian state.